tħabbret kampanja biex żgħażagħ ta' bejn 13 u 30 sena ikollhom il-European Youth Card. Din il-kard tagħti bosta skontijiet liż-żgħażagħ kif Malta kif ukoll madwar l-Ewropa, anke dawk barra mill-Unjoni Ewropea. Ġie spjegat kif din il-kampanja se tkun fuq il-midja soċjali bilan li aktar żgħażagħ jibbenefikaw mill-kard. Din il-kard tagħti opportunità jimirħu l-potenzjal tagħhom u l-karriera tagħhom b'din taqqat liż-żgħażagħ flimkien. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ Kate Azzopardi qal li diġà hemm 10,000 żagħżugħ u żagħżugħa li qed jibbenefikaw minn din il-kard. Iżuru pajjiżi differenti se jkollhom diversi discounts fejn jidħol akkomodazzjoni f'hotels barra minn Malta, skontijiet fuq biljetti tal-ajru sabiex iż-żgħażagħ tagħna jikbru permezz tal-empowerment, permezz ta' exchanges kulturali, kif ukoll anke jistgħu jieħdu diversi kwalifikazzjonijiet fejn tidħol l-edukazzjoni tagħhom. Preżenti wkoll kien hemm il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Towma.